Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 29 ta' Diċembru 2021. Cari fratelli e sorelle, Eżis Ħuti, l-Għodwa tajba. Oggi vorrei presentare Illum nixtieq nippreżentalkom lil San Giuseppe bħala migrant ippersegwitat u kuraġġuż. Hekk jiddiskrivih l-Evanġelista Mattew. Din il-ġrajja partikulari tal-ħajja ta' Ġesu li tara bħala protagonisti anki lil Giuseppe u lil Marija hi magħrufa tradizzjonalment bħala il-ħarba lejn l-Eġittu. Il-familja ta' Nażaret ġarbet din l-umiljazzjoni u daqet istess il-prekarjetà, il-biża', l-uġigħ ta' qalb għax kellha tħalli jarta. Illum ukoll tant ħutna jkollhom jgħaddu mill-istess inġustizzja u tbatija. Il-kawża kważi dejjem il-prepotenza u l-vjolenza tas-setanin. Ġesu ġralu hekk ukoll. Is-Sultan Erodi sar jaf mingħand il-Magi bit-twelid tas-Sultan tal-Lut u l-aħbar ħawditu. Ħassu insigur, ħass is-seta tiegħu medda. Għalhekk hu laqqa lill-awtoritajiet kollha ta' Ġerusalemm biex jitkixxef dwar il-post tat-twelid u talab lill-Magi jgħidulu bi preċiżjoni biex kif jgħidilhom b'erq hu wkoll ikun jista' jmur jagħtih qima. Imma meta ntebaħ li l-Magi kienu telqu minn triq oħra, ħema f'moħħu ħsieb erriedi li joqtol l-itfal kollha ta' Betlem minn sentejn l-isfel billi skont il-kalkulu tal-Magi dak kien iż-żmien li fih twieled Ġesu. Sa dan it-tant Anġlu jordna lil Giuseppi. Ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Illum nistgħu naħsbu f'ħafna persuni li jisimgħu dan il-leħen ġewwa fihom. Naħarbu għax hawnhekk hawn il-periklu. Il-pjan ta' Erodi fakkarna f'dak tal-Farawn li jixħed fin-Nil lill-ulied kollha subien tal-poplu ta' Iżrael. U l-ħarba fl-Eġittu tevoka l-istorja kollha ta' Iżrael ibda minn Abram li wkoll qatt hemm għal xi żmien sa Giuseppi bin Ġakobb mibjuħ minn Ħutu u li mbagħad sar kap tal-pajjiż u sa Mosè li ħeles il-poplu tiegħu mill-jasar tal-Eġizzjani. Il-ħarba tal-familja mqazza lejn l-Eġittu salvat lil Ġesu, imma b'xorti ħażina ma żammitx lil Erodi milli jwettaq l-istraġi li kellu f'moħħu. Ninsabu quddiem żewġ personalitajiet opposti għal xulxin. Min-naħa Erodi bil-kefrija tiegħu u mill-oħra Giuseppi bl-attenzjoni u l-kuraġġ tiegħu. Erodi rrid jiddefendi s-seta tiegħu, rrid isalva ġildu b'kefrija bla ħniena kif jixed ukoll il-qtil ta' waħda min-nisa tiegħu. Ta' wħud minn uliedu u ta' mijiet ta' oħrajn li ħaduha kontrih. Kien bniedem kiefer biex isolvi l-problemi kellu biss riċetta waħda, itajjar min-nofs. Huwa simbolu ta' tant tiranni tal-bieraħ u ta' għada. U għalihom għal dawn it-tiranni in-nies ma tiswa xejn. Li jiswa hu il-poter. U jekk ikollhom bżonn ta' spazju għal poter, itajru n-nies u jeħilsu minnhom. U dan qed jiġri llum ukoll. M'għandniex għalfejn immorru wisq lura fl-istorja qed jiġri llum. Huwa l-bniedem li jsir lupu għal bnedmin l-oħra. L-istorja mimlija b'personalitajiet li imwerwra mill-istess biżgħat tagħhom jippruvaw jelbuhom billi jħaddmu l-poter b'mod despotiku u jwettqu pjanijiet diżumani ta' vjolenza. Imma ma rridux naħsbu li nkunu qed nagħmlu bħal Erodi biss jekk insiru tiranni. Le.
Fir-realtà dan huwa atteġġjament li fih nistgħu naqgħu kollha kemm aħna. Kull darba li nfittxu li nkeċċu l-biżgħat tagħna bil-prepotenza, imqar jekk biss verbali jew magħmula minn abbużi żgħar tal-poter li bihom inkunu mbaxxu lill-oħrajn, aħna wkoll għandna f'qalbna l-possibilità li nkunu erodijiet żgħar. Giuseppe huwa l-maqlub ta' Erodi. Qabel xejn huwa raġel ġust, waqt li Erodi hu dittatur. Barra minn hekk juri kuraġġ fit-twettiq tal-ordni tal-Anġlu. Nistgħu biss nistħajlu l-avventuri li kellu jħabbat wiċċu magħhom tul il-vjaġġ twil u perikolus u li jibes li ġabet magħha l-permanenza f'pajjiż barrani b'lingwa oħra tant saram. Il-kuraġġ tiegħu joħroġ anki fil-mument tar-ritorn meta żgurat mill-Anġlu jeleb il-biżgħat li wieħed jifhimhom u ma' Marija u Ġesu imorru joqogħdu Nażaret. Erodi u Giuseppe huma żewġ personaġġi opposti li jirriflettu ż-żewġ tuċuħ tal-umanità ta' dejjem. Hija klixé żbaljata li nqisu l-kuraġġ bħala virtu esklusiva tal-eroj. Fir-realtà, il-ħajja ta' kuljum ta' kull persuna, tiegħi, tiegħek, tagħna lkoll, titlob kuraġġ. Ma nistgħux ngħixu mingħajr kuraġġ. Il-kuraġġ biex naffrontaw id-diffikultajiet ta' kuljum. F'kull żmien u f'kull kultura insibu rġiel u nisa kuraġġużi li biex baqgħu koerenti ma' twemmin tagħhom qelbu kull xorta ta' diffikultajiet, ġarbu inġustizzji, kundanni u saħħansitra l-mewt. Il-kuraġġ huwa sinonimu mal-qawwa li flimkien mal-ġustizzja, mal-prudenza u mat-temperanza tagħmel parti mill-grupp tal-virtujiet umani imsejħa kardinali. Il-lezzjoni li llum qed iħallilna Giuseppe hija din. Il-ħajja dejjem ħad toffrilna s-saram, dan hu minnu. U qudiemu nistgħu anki nħossuna medda, imbeżza, imma mhuwiex billi noħorġu l-għar ta' ġofina kif jagħmel Erodi li nistgħu nelbu ċerti mumenti, imma jekk inġibu ruħna bħal Giuseppe li jirreaġixxi għal biża' bil-kuraġġ u jafda ruħu fil-provvidenza ta' Alla. Illum naħseb li għandna nitolbu għall-migranti kollha, għall persegwitati kollha u għal dawk kollha li huma vittmi ta' ċirkustanzi ibsin. Sew jekk huma ċirkustanzi politiċi, storiċi jew personali. Immejjew naħsbu f'tant nies vittmi tal-gwerer li jridu jaħarbu minn pajjiżhom u ma jistgħux. Naħsbu fil-migranti li jibdew dik it-triq biex ikunu ħielsa u ħafna jispiċċaw mixħuta fit-triq jew fil-baħar. Naħsbu f'Ġesu, f'dirajn Giuseppe u Marija, qed jaħarbu u nilmħu fih lil kull wieħed u waħda mill-migranti tal-lum. Hija realtà din tal-migrazzjoni tal-lum li qudiemha ma nistgħux nagħlqu għajnejna. Huwa skandlu soċjali tal-umanità. San Giuseppe, int li ġarrabt it-tbatija ta' min ikollu jaħrab. Int li kellek taħrab biex issalva l-ħajja tal-persuni l-aktar eżies. Ħares fuq dawk kollha li qed jaħarbu minħabba l-gwerra, il-mibeda, il-ġuħ, weżinhom fil-awġ tagħhom, qawwihom fit-tama u għamel li jsibu min jilqagħhom u jurihom solidarjetà. Mexxi l-passi tagħhom u iftaħ il-qalb ta' dawk li jistgħu jgħinuhom. Amen. Amen.